Ġaw dawn li żewġ skorfini u diki. Nalja. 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 Nispera li jaħdem. Nispera li jaħdem. Nispera li jaħdem. Nispera li jaħdem. Tażgur li jaħdem, se tiġi daqgħod tistaqsini jekk se jaħdem x'kull waħda wkoll. Skont dan il-ktieb. B'dan il-periskopju tkun tista' tara l-oġġett ċirka 3,000 darba akbar mis-soltu. Iva, Ġifieri, tara sewwa l-bandiera tal-Amerikani li ħallew fuq il-qamar. Oh, int tara żgur, għax magħhom demem. Mu qed nara xejn. Mot nara xejn. Mhux bil-forz jekk m'intix tħares fit-toqba. Oh, naħna jew m'aħniex. Skont din l-istatistika, sar magħruf li l-poplu ta' dawn il-gżejjer huwa l-aktar poplu fid-dinja li jħobb iżomm id-dar tiegħu nadifa xumiema u pulita daqs mużew.
Intant skondin l-istess statistika joħroġ il-fatt li l-poplu ta' dawn il-gżejjer huwa l-aktar poplu fid-dinja li jarmi skart u żibel barra fit-toroq u fil-kampanja. Fil-fatt matul ix-xahar li għadda instabu dawn l-oġġetti. 1223 fridges u cookers u washing machines imkissrin. 944 saqqu. Saqqijiet kemm? 944 u 93 WC. Il-numru ta' friċken tal-plastik, oġġetti tal-kartun u skarti ieħor huwa tant kbir li ma setax jiġi rreġistrat. U issa serna naqdu mal-korrispondentana li għad f'xatt il-baħar biex minn hemmhekk insegwu kollegament sportiv. Tgħidlix li għadhom fl-ilma dawk? Nilgħakom hawnhekk minn xatt il-baħar fejn se nassistu għal dan it-tieni kollegament biex insegwu din l-għawma storika li żewġ atleti Maltin qegħdin jagħmlu. Fil-fatt l-atleti jinsabu f'kondizzjoni fiżika eċċellenti u jidher ukoll l-organizzazzjoni ta' dan l-event mhijiex ħarir. Għal dawk li tilfu l-ewwel kollegament nixtieq infakkar illi l-għwiema qabel niżlu fil-baħar indilku bi krema speċjali din biex isservi ta' protezzjoni għall-ġisem tagħhom il-melħ tal-baħar. U proprju llum għandna magħna lid-dilkatur uffiċjali il-persuna jiġifieri li kienet inkarigata biex titlek iż-żewġ atleti b'din il-krema speċjali. Fil-fatt hawn ħafna li għandhom dan it-talent li jidilku n-nies? Hawn molt hawn ħafna li jħobbu jidilku n-nies. Però mhux biex niftaħar, ma mhux tajbin daqsi. U inti kif qbadta din il-linja ta' dlik? Jien ġej mill-familja ta' dirkaturi. Missieri kien dirkatur prim. U għalhekk tista' tgħid li t-talent twielef fija. Però missieri li laqgħet ma rridni naqbad din il-linja, dejjem saħaq li nagħmlu l-iskola. Allura kif spiċċaj tagħmel dan ix-xogħol? Kombinazzjoni. L-ewwel nett meta kien li sentej. Konna ddur wommi jagħmlu biċċa ħabs mixwija fuq il-mejda. Jeqbadta. U b'sena kbira tajta dil-kabutin, number one. Il-ħobs naturalment mhux l-ummi, ommi tant ħadha pjaċir bija. L-abda fażet marmalej u tad nimx inkomplu niks il-ħobs. Iva, allura bdejt taħdem ta' sentejn? Ħankomplu nara. Ftisni wara għal-vaganzi tal-miliet. Ommi bdiet tagħmel il-kejkijiet. U qabditni biex nidlik il-landa bil-marġerina. Kien hemmhekk li l-ummi u missieri uraw lina kwistajt it-talent kellu tal-familja. U allura mbagħad kif bdejt idlek in-nies? Tinċans naqra. L-ewwel ma bdejt nidlek kienu l-arbri tal-ġustra u nista' ngħidlek li minn hemm ħadt ħafna esperjenza. Bejnaqa u bejn nitla' fl-aħħar itgħallem tanka niw. Mbagħad għamilt kors tad-didlek tal-għenu u tal-ispallej. U nista' ngħidlek minn dak inha laqgħat ma ħares lura isdiet. Mela allura din hija l-professjoni tiegħek u x'hekk? Jien ma naħdimx. U b'dal-delizzjoni għala xi ħaġa, dal-aħħar offriet li ġob, Vanna Markej, dik ta' TV, biex nidlek ilha l-pazjenti tagħha. Imma dik darriet hemm bil-pinzel. U jiena naret tindallek hemm bidejja x'hekk nuf u ma rranġajniex. Nawgurawlek kull suċċess għall-futur. U b'dawn il-kummenti. Jekk tkun taf xi ħadd li jrid jindilek, għandi l-biljet. Grazzi, u b'dik id-daċċej ta' pubbliċità, inċedi l-ura l-linja fl-studios, ċaw, u għanetna minn għan punta minn ċaw kollega minn tiħor. Jien settin irasi għawġew, dalle luq kollu, ma kienieċ karozza tal-linja li tlajna fija. Jidlam bissat nara. Ma kif jistajku? Biex niftaħ, għataw l-kursi ta' xkontu ta' mlu kiku jindak il-ar ma tlax fil-karozza u spiċċaj ta' mġew ma'kom. Sakkartek? Mux faċ li toħroċ? Oj, ma bdejx naħ fil-biera. Sib kif noħroċ lok? Ma t-ni ċans toħx ċaġġinni. Awhu da. Issa ma tagħmel xejn.
Le, kiku jien tal-plastik namilu. Ha, hu. Le, hi, tanki mfqat. Tonio, eja ħoddin dil-bicċa ħobs. Tal-plastik veru sibtom tajjeb. Nippreferjom tad-drab, iktar jiġu sbieħ. Iva, ma mbattattu l-disinji u l-kuluri li kollu, eh? Sakem ma jkollok xi salottanti kot kun trid tattih. Tiegħi vera ġieni sabiħ. Inti rajtu do. Għattejtu kollu bil-plastik. U mbagħad mad-dawra għamiltu lazzek sul lawn id-Damask biex jiġini pariċ il-portier, insomma. U murara kemm nużaw ħaħna salott. Tagħna dejjem magħluq. Jekk mhux f'okkażjoni ma nużawx. F'ħames snin mużgur poġġejna fuq 10 darbiet. U ħallini dak il-ġlit li jkollna. Tiegħi bil-forsi ridni mpoġġi t-television fis-salott. Ara kif jagħmlu hu li mandra kieku. Tonio, x'in tagħmel? Mal-qalzit qed timsaħħhom idejk li ma kontx maħmuġ. Ejja law. Ajma. Li ma kontx maħmuġ? Li żied ikollok xi wieħed bħal dan, dan x'irid biex imsaħlek mas-sufan. U ħares, lqas li tkun iffissata ż-żejjetta. Iffissata. Hekk jgħid li Viktor tiegħi. U forsi veru xi daqsxejn fit-taż-żejjetta. Ommi Alla jaħfrilha hekk l-istess kienet. Kienet nedda f'kull imkien qabel ma tiġi s-seftura. Biex ma tiġi s-seftura ma ssibx Maħmuġ u toqgħod tgħid biha mbagħad. Isma' donni qed inħossnu mditawnek jien. Ma trix tpoġġ. Le, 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 qotem, issa mhux daqs sejri. Ah, Beslem! Jien ma nafx kif ċertu nies jgħixu fil-ħmieċ. Għandna tal-fletta fuqna mhumiex Maltin qegħdin furnished. Ih toħroġ fid-disa ta' filgħodu u ma titħollokx qabel is-sigħata wara l-offsinar. Darba marrilna t-telefon u tlajt sa fuq. U kieku tafu kif jgħixu. Kull imkien imbarazz, kċina mdelka, tfal wiċċa mimgerre. Le ruħi murajt lili, il-ħak jaqbad niftakar biss. Il-ħmieċ Marti ġib. Kelli hija l-kbir ma kien ikun irid jinħasel b'xejn. Irħilu jdellek ftit fiha u alla jbierek. Mela he, kemm nafżhom jien, ngħidilhom. Qatt ma taf meta l-aħħar isqgħod se jaqbdek xi ħasħażin. Ussib ruħek qudiem il-barranin bil-ħwejjeġ ta' taħt. X'għamilli tal-minawl! Kelli eċitament kbir biex ara minn se jirbaħ! Ara x'in ngħidlek ma terġax tiġi magħna tlaqleb! Ara daqsxejn kif ħassar li logħba! U wara x'għamillu! Iva ħammorru għax dalwaqt nitilfu l-gost kollu! Aħna se nħallu hekk! Tassew iġborhom il-fliexka għax dawk tusenz il-wieħed. Jela bid-drab waħdu kemm qed insew. Biex qed tistaġel, għax min jagħmel ġurnata jilgħab waħdu mal-computer. Maħmuġin żgur, ħallew mandra warajhom. Diki, Maħmuġin. Fjakkajt. Waiter. Din is-sarvetta maħmuġa. Iva żewwaħ, mistax qable. Int se tgerge? Ejja, minn ħaj oħraġna minn hawn dan il-ġen kollu. Le, jien ngħid għalija ma naqbilx magħhom. Imorru jiddevertu u jħallu mandra warajhom. Anzi, ma qalawx ix-xefaċhom. Ara ma terġax tibda fuq il-gaċċa intax. Hawn ġew ħadd ma jaqbel miegħek. Aħna qegħdin blelu. U intom qegħdin noħsu ż-żana kollox. Allura billi qegħdin noħsu ż-żana. Dan ma jfissirx li m'għandniex raġun. Barra, barra hemm eluf jivvutaw fuq l-abbord. Allura, dawn għandhom raġun? Issa x'għandu x'jaqsam l-abbord mal-kaċċa.
Il-kaċċa hija sport. U mhux qtil b'kapriċċ. U l-kaċċaturi għandhom dritt jippratikaw dan l-isport. U min urreferi f'dan l-isport tal-kaċċa? U min qallek li la safar iridu jilabu ma? Eh? U int biex tifhem. Int jekk qatt nomor tal-kaċċa kif trid titkellem? Aħna la safar inħobbuhom. Da żgur, l-aktar lil dawk li jsibhom tqedqin biċċhom. Xi bespust jew xi bufula. Jakaj? Il-bnietem minn dejjem kaċċatur kien. Ara inti ma trid toqgħod hawn ġew? Inti trid toħroġ minn ġo din il-gaġġa? Il-management jabżak illi jekk se tkompli tħammeġ u titfa' l-irmit fil-platt se jibda jservi nikel flash trays. Uiva, nam eftitte. George! Inta għadek meċċej. Inċ taħseb fuq il-kaċċa? Enfim tajja bil-lejla? George! Inti tal-kaċċa tur li l-taqa ma t-tabib tafa? Mela t-tabib staqsiex għatel. Xej, għallu l-kaċċa tu? Xej wara ġurnata kaċċa? U l-kaċċa tur infaqa, għallu mela la safar sibtom pazjenti jew, joqodu l-ekek, iċċassati. Għaw naħna u l-Papa Ruma tajdu li. Veru, l-Papa Ruma joqot. Hemm għadna ma minna xejta, għadna ma bdejniex, u x'kull waħda joħorġu kultant. Jiena naf ta', naf li lili jgħidu l-istramp. U fejn naf jien? Linja rota dak li naf. Tafu l-iskola qatt ma kienu jgħidu l-istramp. Giddieb kienu qalawili. Dan għaliex aħna ma kenniex television id-dar. U t-tfal kienu ġiru jiġu l-iskola, jirrakuntaw il-film li kienu raw. Inkont niddeqni bħal imaluq, kienu jibdew. Rajtu il-dak, rajtu kif sparalu, jo rajtu għall-oħra kien beda jġru għalaja. Allura jien tapas inkun rajtu wkoll u kont nivvinta u nżid mal-istorja. Ġieli l-qattillik u ġieli mbagħad. Kont nivvinta li missieri kellu karozza Amerikana. Meta qas lambretta ma kellu? Wara kollox. Intom xi purtakom minn da kollu, intom il-kendit kamera tidu taraw. Mela, il-numa minna tal-ġilat. In-nies tħobb tilaq il-ġilat. Iżda x'tagħmel in-nies jekk tilaqulhom qabel jixtruh? Għax kif jgħid il-qaw Malti? Kula l-zaqek u imxie lajn n-nis u ifmuni. No, thank you. I've charged you for one, okay? You've just tasted it. I thought I wanted it now. To show you how good it is? Yeah, I know how good it is already. You tasted it? That's okay. I've tasted it already. But anyway, you can, you can. I've tasted this. Yeah, I know, but I don't want it now. You've eaten it. Why? Because I don't. I'll have a fresh one, please. No, it's a policy over here that we tasted yeah, before giving it to... Sorry. طيب نوع فانيلا اوريت كم 20 سنت دو شني دو دو تتنا جان دو لكن Hey, what? Fair, Papa. Do, over there. Yeah,
start it to the river. ċina? Mux ġirat, fejt inti? Għamil ħal-ek? Dak biex nuri kemmu tajja. Thank you. Ile, biex għajt għadna, ile? Tajja, bu, t-tibi ħana t-jazbo. ċiġ bħed dik jħor? Mux minn dik jħorit. Nara mille matri. Ile, mux minn ħal-ek. Min fuq li għarajt kemmu tajja? Prosit, nafri tajbi. Ġili doqtom? Għajin għatmu kon doqtom għallura li t-indoqom jgħak. Dok wahda għalikum. Jiddi speċina ma jkollok tiħdu. Mux sarni, kujja. Mux sarni, kujja. Ġiġi veri mux minnħali, kif titqazzizni? Mux bidan bħale, kif? Eh? Għalli x titqazzizni? Inti titqazzizni, mister? Tiħdu ġiviri da, fil-kas, għax se għalla l-għalin kubidda. To show you how good it is. Can I have a fresh one now? No, why? Why do you taste it? To show you how good it is. It's good, it's beautiful. Why are you hesitating? I was wondering why you ate it. You want me to taste it again? No, no, no. Okay. Jala. Huh? Jalali? I bet now it's ex-cantata. Vero tayyeb? Jili doqtu. Ia precauzioni. Naraw li ma fieħx valenu. Pardon? May I have some more? Pardon? May I have some more? Why? Because you are eating all. But I want to show you that it's good. I don't believe it's you. A policy. Okay, how much? Tayeb. Yeah. You don't know what I'm doing with. Change camera. Għafra daqtu s-sala. Fiċ l-ikka mutajja. Polisi ġedida ta' unekka ġoġbo. Ħazin, ma nħdux. Fiċ l-ikka mutajja. Ma mentu l-ek. Daqtu kif jgħu. Ema, il biex l-ikka mutajja. Sandu x-jasa. Le hija. Tittirdu, jiddispiaċini. Le skużani, ta'. It's funny. It's okay, we'll be right back.
Wait, oċ ta' melek. U kollox kif jieġi, issa u edin. Battu? Għatli. Ara Bertu miski, spiċċa ċukaj waħdu. Għana tal-lan qasu. Bħal ma kien jgħid innanno ċek. Aħjar bla żarbun, mille bla sieq. Għajtinna daqsxej dwar il-grupp. Iva, veru. Dwar il-grupp? Fuq il-grupp. Rridu tkunu tafu dwar il-grupp. Konna nkantaw kważi darba fil-ġimgħa. Iva. Kienna nki diskadu għall-ambjent. Naħseb dawata, Abdu. Jiena nħobb l-ambjent tal-arja. Jien qerdu, jien qerdu aħna. Hekk għalina dak l-ispert. Kien palna taf qed jiġri, aġġurnata l-aħħar net, skul ismajt l-aħħar problema, dik tal-erda tal-ambjent, din tassew kriżi mill-akbar, hemm son kulħadd joqgħod attent. Aħna l-koll idea waħda, dik li nħarsu sew l-ambjent, jien qeret u ninqerdu aħna, hekk qalilna dak l-espert. L-ambjent favorit tijak, għaj kif tista tgħix kuntent. Ejja, ejja flimkien, flimkien, ejja, ejja flimkien, linħar, ejja, ejja flimkien, l-ambjent, ejja, ejja flimkien, inħarsu, l-ambjent. Jien inħobb l-ambjent ta' diskos, daħxejn smoku ftit imbit. Frikja f'dak il-bit, kif niftaħlu dak l-isterio, għalli ger min irrit. Jien inħobb l-ambjent tal-festi, l-ob tan-nar tas-sema u l-art. Fiftit ħin bruħan jien bidlu, dawk il-flus li nkun ġemmajt. X'atmosfera f'dik il-foga, bil-mortali jeżu l-art. Ejjo, ejjo flimkien. Hop la pianta all'aria, per campagna attacca il tuo, da che sei da che ne sfoga, con la sfurca e fredda d'mo, che non sa per cacciatore, la pianta fuga il tuo. Ahna con l'idea guarda, te che l'inhar su sol l'ambient, che ne è tu ne è tu ahna, e calina da clespet. L'ambjent favorit tijak, għaj kif tista' tgħix kuntent. Ejjew, ejjew flimkien. Inħarsu l-ambjent, inħarsu l-ambjent, inħobb l-ambjent tal-arja, ok, sej smoke it, jim. Iċċukaj mux l-ambjent taqbad, newel li xibka,
ċaw għaw. Di ma kien iċċaw l-ewwel. Kaxxata litri. Dik skont il-ktieb. Ċis, morob sorħej. U dik, miex bojta? Għax ma naqrawomx, ekku ek. Issa mus se jaslu? Ara, dina naħseb xi kont tal-ilma. U di għal-program tal-problemi. U daw għal-kap ta' xandir. Ara din itra ta' xi program tan-nisa. Tridu x naqrawha, nagħmluha tal-program nirrispondua. Ixa veru. NN in the gardens. Jien għandi t-tifla li stiżewweġ fi frar. Mħawd daqsxejn dwar sen ilbes. Jien għandi rsib li nixtri kot tal-fer propja. U ma nafx bħalhom la rusa. Għandix nilbes tal-fox jew tal-mink. Il-problema miex ta' flus, iżda ta' kif naċċerta ruħi li l-kot li nixtri jkun fair tal-annimali veru. U mhux ta' dawn il-ħafna imitations li hawn. NN minn the gardens. Ma qaltinix jekk it-tieġ u x'filgħodu jew filgħaxija. Però jekk trid tkun ċerta li l-kow tagħha huwa tal-fox jew tal-mink propju, nissuġerila li tasal wasla sal-fabrika u titlob għal-demonstration. F'din id-demonstration li tieħu madwar sija, tkun tista' tara bajnija stess mijiet ta' friħ ta' dawn l-annimali jinqatlu u jinstelħu mod speċjali biex il-ferma jiċċarraġġ u jibqa' tale quale. Dak il-ħin li l-fer li jkun imċappa su mdellek bid-dem m'għandux inkwieta lill-korrispondenta tagħna. Għax il-kot inħasel midmija bla ebda batija. Tejjeb? Lela zibbi, jenni bżaħ saħti. Uwe, għada s-sigaret? Tejjeb, s-sigaret jistaw joqtluk. Roċis fuq il-bank. Duħħan ta' sigaretti jifgak. Saqajk jeħlu mal-art. Sejt simqattajn riħa ta' samħirġa mit-toilets. Id-deverti. Mur it-tokis. Meta ladu ħarab.
u l-qija qadet. Bnew belt, dawruha biswar u semew il-belt Valletta. Illum, 400 sena wara, din il-belt reġgħet qed taqa' biċċa biċċa. Ara x'tista' tagħmel int biex issalva. Bert, Mel int qatt naqbad pinzel bidejk? Uħalluni, għadkom ma tafu xawna. Aw, Piċċukaj, f'kull raħal issi, f'kull xorta ta' każin. Tal-futbol, tal-banda, tal-partiti, tal-kaċċaturi, tal-ħamim, li trid. Ma fija xejn ħażin daqshekk, anke mill-Malta, f'Malta għandna minn daw, min jaf kemm il-darba, mordu fl-ixkun birra ma beġiġi għall-kelba tiegħi. Mala rusa wkoll. Weja dan biex ġej illum. Imma hawnhekk, l-affarijiet mhumiex l-istess. Aw, jekk tidħol f'każin ma tidħolx fieħor. Mhux bħal Malta tmur fejn trid. Aw, jekk tazzarda tispiċċa, b'xi bozzeba mal-faċċata jew. Minn l-faċċata wkoll. Xaru każa. Jien ma nistax nifhem għalfejn se jiżbuħ dik li glu. Tidher ħafna sbaħ hekk. Veru, jiena dar xtaqt li kieku nħallija fuq il-fil. Xejxej, nifranka x-xogħol u żeba hawn. Imma hawnhekk mal-għadu ħarsu l-iblikra. U bdew jistaqsuni ma li magażin nagħmel. Na l-ewwel ma fhemtomx. Sa kemm mbagħad murtan tal-grossi. U waħda maraċċuka hija bdiet tajjeb bħaġra daqsix li tal-anqas aħna għandna prinċipju ta' mhux bħal xi ħadd. Fhemt kollox. Għalija kieq qed tgħid. U issa qed nisbuħ bl-aħmar. Kulur il-warda. L-internazzjonali. Tgħidu għal xejn. X'taqbel magħhom? Qas naf min huma jien? Ikun ma nafu. Għandhom il-gazin tagħhom ftit il-fuq minnhom. X'hekk għala xi ħaġa. Dejjem nista' mur ġirja sem mhux hekk. Iġobkom l-aħmar? Lanqas xejn. Veru ta. Ora min iddaq isha fire engine. Ara ħa nipprova l-blu. Il-blu kulur romantiku. Fakkarni fis-sema, fil-baħar, fil-gawi, fil-lampuki, fil-blu lagun, fil-blu grotto. Fil-fils. Alright, nipprovaw l-isfar. L-isfar. L-isfar kuluri knisja ċukajja. Najdu għakki fili. Ma l-knisja kolħat jipprova jeder sabiħ. Għat ma jittik sera maħħom il-dawn. Ġoġobkom issa? Leta. Iwa lanqas. Alright. Għat ma jiddar isa fellows. Iprova l-aħdar bert. L-aħdar? Ija, l-aħdar. L-aħdar ifakkarni fl-ambjent Malti. Dura kullu kien. Aw, Piċċukaj, jiblu bla doċta, mhux bħal Malta. Hawnhekk power stations ma' kullum kien, airport terminals, yacht marinas, tarma plants. Is-sekso. Issek naqla xerba ċombit minn ħanċi kaċċatur għax jaħseb li xogħol tal-ambjent. Isma' lukkom l-aħdar qed joġobkom. Ej, waqt fowni għal ftejt. Ara ħalli prova l-iswed issa mhux hawn qegħdin. Xejn fid-dlam ma jara naħadd. Ajma, ħadd tkun qed tgħix isek ġo tebu. Jew ġo xi ċara bank tal-pulizija. Hemm x'għamilt bir. Ara kif ġibt għaldeh. Ara x'waħda din. Ara x'waħda din. Ta' kollu blu għad ta' ċokaj fejn qed tintoġob ma' kulħadd. Jara x'ħat għamlu ta' fiċċu ġibuni Malta ta' imma s-sax ikun nibqa' serek ħajġennuni. O Malta, Malta tiegħi, fejn inti f'din is-sija ta' prova? O Malta, eħlisni minn dawn il-problemi kollha. Malta, Malta għinuni. Ta' xogħol, ta' ngħidu jiena. U ma xi ħaġa ħażina sakjiena. Ta' ċara! Wara minnu, spert inti tagħhom xejn x'naw! Min huwa biex! Min huma daw in-nies, Bert? Daw min huma? Daw min huma?
Tony, stai calmo. Ora mamma ci lascia smuggeme. Allora. Sorry. Era andato uscire di peso. Ciao. Mi è una scelta. Palna ta qed jiġri, aġġurnata l-aħħar net, skull ismajt l-aħħar problema, dik tal-erda tal-ambjent, din tassew kriżi mill-akbar, hemm żon kulħadd joqgħod attent. Aħna l-koll idea waħda, dik li nħarsu sew l-ambjent, jien qered u ninqerdu aħna, hekk qalilna dak l-espert. L-ambjent favorit tijak, għaj kif tista' tgħix kuntent. Ejjo, ejjo flimkien, flimkien, ejjo, ejjo flimkien, flimkien, ejjo, ejjo flimkien, l-ambjent, ejjo, ejjo flimkien, inħarsu, l-ambjent. Jien inħobb l-ambjent ta' diskos, daqsxejn smok u ftit imbit. Kif nifrikja f'dak il-bit, kif niftaħlu dak l-isterio, ħallih gerger min irrit. Jien inħobb l-ambjent tal-festi, l-ob tan-nar tas-sema u l-art. Fifti tħin fl-ħan jinbidlu, dawk il-flus li nkun ġemmajt. X'atmosfera f'dik il-foga, bil-mortali jeżu l-art. Ejjo flimkien, flimkien, ejjo, ejjo flimkien, inħarsu, ejjo, ejjo flimkien, l-ambjent, ejjo, ejjo flimkien, inħarsu, Il-ħob l-ambjent tal-arja, fil-kampanja f'dak il-ftuħ, dak is-sedda kif nisfoga, kull għasfur kif indab nmuħ, jien u sħabi l-kaċċaturi, l-ambjent nafuga mtuħ. Aħna l-koll idea waħda, dik li nħarsu sew l-ambjent, jien qered u nitqerdu aħna, hekk qalilna dak l-espert. L-ambjent favorit tijak, għaj kif tista' tgħix kuntent. Ejjo, ejjo flimkien, flimkien, ejjo, ejjo flimkien, inħarsu, ejjo, ejjo flimkien, l-ambjent, ejjo, ejjo flimkien, inħarsu, l-ambjent. Ejjo, ejjo flimkien, Deċidejt nibda l-ħajti. Naqsek kim ħatri? Demek tejt intu terġitaqa. Tix nablu mħatra. Għandak għaxa l-liri, hemm ħatra.